Is-sena 2024 rat tnaqqis qawwi fil-ħsad taż-żebbuġ madwar il-Gżejjer Maltin, inkluż is-siġar taż-żebbuġ tal-varjetà lokali tal-bidni. Tkellimna ma' Emanuel Grima, Vice Chairperson tal-Bord ta' Breeds of Origin Conservancy u produttur taż-żejt tal-bidni flimkien ma' missieru Joe Grima, li spjegalna kif l-effetti tat-tibdil fil-klima qed isiru aktar evidenti fil-kultivazzjoni taż-żebbuġ. Dik kienet sfortunatament waħda mill-ar snin u fuq statistika li ġbarna aħna bħala familja kellna tnaqqis ta' 70% bħala tuħ taż-żebbuġ mill-snin preċedenti. U ovvjament allura rriflettit dan nuqqas fil-produzzjoni dis-sena u dan nuqqas aħna naħsbu li huwa ħabba l-klima. U spjega kif minn barra li Malta esperjenzat nuqqas ta' xita, kellna sena sħuna ħafna u għalhekk is-siġar wara l-qtuħ taż-żebbuġ tas-sena l-oħra ma kellhomx ċans jistrieħu. Spjega wkoll kif ir-riħ qawwi u maltempati fl-aħħar ta' April waqqgħu ħafna fjuri taż-żebbuġ li kieku ma waqgħux kienu jsiru żebbuġ. Missieru Joe Grima spjegalna kif iż-żejt li toffri s-siġra tal-bidni minkejja li tagħtik ftit, il-kwalità huwa fost l-aqwa tant li anke kisbu premju prestiġjuż f'kompetizzjoni internazzjonali taż-żejt taż-żebbuġ. Bħala bidwi twieled ġarraba u semmu ġarraba, jiġifieri. U wara jkollna nrabbu bħala patata ta' dam, frawli u xejn xaħra. Għala bdiewa ġifieri kien nistoppjar anke l-hotels bil-ħaxix li kont irkabbar u dan. Qisu minn 30 sena law bdejt ngħajja u ma kienx nifraħ nkompli naħdem. U t-tfal xtaqgħu jagħmlu żebbuġ. Intant Emanuel appella dwar l-importanza li nerġgħu lura għal siġar li jkunu indiġeni Maltin. Huwa aktar importanti li nerġgħu lura għal siġar u varjetajiet u razzezz li jkunu indiġeni Maltin. Il-tibdil fil-klima qed jaffettwa anka dawn is-siġar li huma adattati għall-klimi ta' Malta. Imma biex ukoll nifhmu li għalkemm dawn is-siġar huma adattati xorta qegħdin ibatu minn dat tibdil fil-klima. Allura u daqshekk importanza li nerġgħu lura għal siġar u razzezz indiġeni Maltin.